Dik li kellha tkun ħarġa rilassanti qrib l-irdum ta' Wiet il-Miela inbidlet fi traġedja għal żewġ barranin. Dan hekk kif mara li kienet passiġġiera fuq quad bike tilfet ħajjitha meti hu r-raġel li kienet miegħu tilfu l-kontroll tal-istess quad bike. Il-vittma hija Taljana ta' 31 sena li kienet fuq il-quad bike ma' raġel Taljan ta' 47 sena. Fil-fatt kien ir-raġel li kien qed isuq il-quad bike u fiem minnhom tilef il-kontroll qrib l-irdum ta' Wiet il-Miela fil-limiti tal-arb. L-inċident seħ is-sibt tal-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija. Ir-raġel laħaq qabeż minn fuq il-quad bike però l-mara ma rnexxilix u waqgħet b'kollox minn fuq l-irdum mal-ġol-baħar. Wara tfittxija li saret il-mara tellet mill-baħar u ttieħdet fil-port tal-imġar imma sfortunatament ġiet iċċertifikata mejta. Ir-raġel ngħata l-għajnuna medika fil-post u wara ttieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għall-kura fejn ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ħfief. Il-Maġistrat Briġi Sultana kienet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta fil-waqt li investigazzjonijiet tal-Pulizija għandhom għaddejjin.